Oh my God. I remember the first day, yeah, I remember with ease, the doctor telling me. Qabel Dave kien spiex da Dave man id-dizzy għajdu l-oġen immaġna. Xorta l-workout ma l-estiex, ġifiri, kellu xie 6 sets li ma melomx minn 26 set imma. Għatmu zajtom saqajja, sal-biraħ. U palissa naqra xejn, approva. Xejn. Allora għamel dak l-20 set, il-workout marret tajjeb, jena rajt ifem għandi saqajja maqtu għajna għax rrit nafsu l-biraħ Dave biex intiħna shock treatment. Ejwa, xieħseb li kulħadd bħalu tifhem, allura. Ejja. 40 of these, 2-second break, 40 of these, 2-second break. John u Dave ma kunux dejjem il-ħbieb li qed taraw. Ommijietom jirrakkuntawna. Jien sirtna fil-John, meta sirtna fil-John kienet l-ikbar qata ta' ħajti. Dave Leges. Kont nisimgħu ħafna spiss dal-isem, John jgħid kontriħu fuqu. Dak iż-żmien nista' ngħid li kienu għedew għal xulxin. Kien apparentament kienet moda daw tal-rap u hekk, kienu gangs u kienu żgħar għadhom żgħar fi 15-16 u John kien ma' gang u l-ieħor kien ma' gang ieħor, allura kienu dejjem kontra xulxin. Kellna John ħanajdilkom din, John kemmu kbir u mhux kbir. Dak qabel kien stikka. U għen kon naqra taqżis u kisa. Allura bdejt nibbulijah jien. Ftakar kien il-ħadd fil-ħodu u kellu xi telefonata John. ċempiltlu jina u tretanjajtu fuq għatlu fejnid, ħanoqtlok. U ma realizzajt li kontat nitkellem mal-answering machine. Kont irrabjata lej Dave ovvja u ġifieri it-tifel tiegħi hu. Insomma, ommu ma tantx ħadet grazzja bija. Għat il-salf, Mr. John, għatlu illum imorru l-assa tal-Pulizija ta' San Ġiljan. Kont ta' xogħol u ċemplu li mill-assa tal-Pulizija li xiduni. Inna li xit-tifel tiegħi jgħaf fit-trouble. L-ewwel ċemplu l-Dave u Dave ġiġri. Imma sadattant sakemm ċemplu l-Dave ċemplu l-mama tiegħu. U Dave, my parents know as well, u wiċċu mbidel. ċemplet il-pulizija, missieri, ommu, missieru, kollha l-asta tal-pulizija, jienu John hemm flokna ta' 14 sena. Ma li wasalna l-asta tal-Pulizija sentendi taqsewna minn aħna għattilhom il-mami ta' David. Josephine, kif rajta kienet tidher vera mara tajba anke kif komunikat miegħi. Għatlu l-istra ma li xi tfal tagħna hekk. Xina, u koll, naħdem f'caring profession u koll. Speċi u tfal tagħna jiġġieldu bejnietom. Dik nhar iltqajt ma' Francis l-ewwel darba, però qisu kien hemm xi ħaġa li kienet miktuba li niltaqgħu għaliex jienu Francis għandna ħafna affarijiet inkomuni anke fix-xogħol. Wara ħafna snin minn hekk, forsi destiny ma nafx kien, imma spiċċajna naħdmu għall-istess kumpanija, għall-istess. Ma naħsibx. Ma qatt ma stajt naħseb illi David u John setaw ikunu daqshekk close li kważi nista' ngħidu noqishom aħwa. Wieħed, aktar minn aħwa kważi għax jifhmu xulxin, anke jekk ma jitkellmux naħseb, id-dar tiegħi id-dar ta' David, id-dar ta' David, id-dar ta' John,
saru vera close ħafna. Konna iltqajna wara staff meeting, kellimna naqra, zammejna distanza, ma kellimna. U allura kont ngħidu allura, intu alright? U għalli, mhux għalli, intu alright? Alright. Nisimgħu xi ħaġa ta' xulxin ta' mużika. Ġi għandi, semmejtu l-affarijiet tiegħi u semmali l-affarijiet tiegħu. The rest is history. Sa noqtu għalih, immut għalih u nispera li tagħmel l-istess, John. This is Jade like the SA, pumping testo amphetamine till the effect is so pronounced that you learn to habit them.